Jiena naħseb li huwa wasal żmien ngħidu isma' jekk kienet xi ħaġa tradizzjoni tajba, ommi kienet taħsel bideja, ma jfissirx baqgħet taħsel il-bideja issa. Jiġifieri qabel konna nsajru bil-kenur fuq il-ħatab. Aħna meta konna ngħixu fl-Erin, konna ma nafx konna nagħmlu, ma bqajniex. Naħseb wasal il-moment li ngħidu isma' il-kaċċa, jiġifieri l-qtil tal-asafar, propju huwa xi ħaġa li hija diżumana kważi. Minti kontra l-kaċċa ta' asafar. Kontra l-kaċċa li tista' tiekol ukoll? Le, għax inti jekk inti tara nkunu onesti, li ma kaċċatur jiekol lejxin tiegħu u l-platt tiegħu huwa fuq dak li jikkaċċa. Min qed nistaqsik minn ma nafx. Nista' nsawgarak li huwa minimu minn tal-minimu li inti toħroġ l-idea li jiena ngħix fuq il-kaċċa. Ġifieri, jiena nemmen mhux tgħix fuqha ma li dak li toqtol bħal jinġi li mort nistaqat għall-baż. Imma hemm differenza bejn sajt u anke sajt noqogħdu attenti għax ġieli qbadna. Imma li inti pereżempju għandek l-spring hunting li inti toqtol speċi li qed jgħaddi minn fuqna f'mument fejn huwa sejjer ibejjed jew whatever u inti toqtlu. Anke filosofikament kif ġifieri. L-asfur mu taħat. Int sparajtlu u jien irridu jtir. Għaliex inti għandek id-dritt toqtlu u mhux jien nżommu ħaj. Kif inti għamil dak id-dritt ħattu, meta dak mhux tiegħek. Ġifieri anke fuq livell ta' filosofikament, fuq livell ieħor hija li jisma' biex gostem li inti x'ħobi inti għandek li inti toqtol. Ġifieri issa jkollok passatempi u naf li daw in-nies għandhom passatempi, ma naħseb li l-Partit Nazzjonista għandu iva. U għalija kien żball u ngħidha b'responsabilità li kommetti ruħu jgħid li jisma' jiena sa nirrispetta r-referendum. X'jiġifieri tirrispetta r-referendum? Ir-referendum jekk hemm bżonn jerġa' jsir għax dik id-demokrazija mhix statika. Mela tlaqna.